Laħwa, memx għalfejn tiġru wara t-tiġrib, għax it-tiġrib jiġri warajkom. Fil-dinja preżenti li qegħdin fija, Ġesu għalinna li l-ostakli u l-offiżi huma inevitabbli. Dinja li qegħdin ngħixu fija bħalissa u Ġesu hawnhekk ma jridniex illi allura naqgħu vittma għal tentazzjoni, imma li nelbuha. U jagħtina dawn iż-żewġ istruzzjonijiet ibqgħu għassu jitolbu. Jistgħu sempliċi, però huma r-riċetta effettiva sabiex il-Kristjan jgħix ħajja vittorjuża li jaħkem fuq id-dnub flok ma isir vittma tad-dnub. Qassu bħalli kieku kollox jiddependi minnkom stess. Itolbu bħalli kieku kollox jiddependi minn Alla. Hemm dak il-bilanċ sabiħ meta naqduhom flimkien l-assa u t-talb jkunu tħallna biex ta' bilħaq nuru bid-der li aħna ta' bilħaq disċipli ta' Ġesu illi nonorawh minn ġurnata għall-oħra. Immaġina soldat illi huwa qassa bil-lejl f'art ostili, art fejn hemm ladu illi faċilment jista' jattakkah u jelbu. Jekk jorqod, il-konsegwenzi se jkunu katastrofiċi. Ma jistax jaffordja illi jorqod jew anke jemes għajnejh irid jibqa' fuq l-allert. Dmiru jiddomanda attenzjoni kostanti, attenzjoni il-ħin kollu. Altrimenti ħajsir vulnerabbli. Dan is-soldat qed jibqa' viġilanti allura mingħajr ma jintraħa u fl-istess ħin iżomm kuntatt mal-kaptan tiegħu biex ikun jaf meta għandu javvanza, meta għandu jirtira, jirċievi l-istruzzjoni mingħand il-kaptan tiegħu. Qassu u tolbu. Bl-sfidi spiritwali qudiemna u hemmhekk qegħdin dan il-kmand huwa essenzjali. Oqogħdu qassa u ibqgħu qassa u jtolbu. Innotaw illi din hija xi ħaġa kontinwa. Ibqgħu qassu. Il-ħin kollu rridu nżommu lilna nfusna fuq l-allert il għaliex Ġesu hawnhekk attwalment jirrikonoxxi li aħna bħala disċipli tiegħu għandna intenzjonijiet tajbin. Nixtiequ illi nonoraw il-Alla tagħna. Nixtiequ li nigglorifikaw u nsebħu lis-Salvatur tagħna li ħabna u tagħallu nnifsu għalina. Però bl-intenzjonijiet tajbin biss ma naslux. L-intenzjonijiet hemmhekk qegħdin, però Ġesu jaf id-djufija umana tagħna. Jaf miex aħna magħmulin, jaf li aħna tafal u allura rridu għandna bżonn illi niddependu fuq il-mulej il-ħin kollu. Immaġinaw illi qegħdin fuq bastiment ta' dari, tajjeb? U dal-bastiment bil-lejl u qiegħed jinġar mill-irwiefen u hemm is-sikek l-hawn lil fil-baħar, tajjeb, x'għandu bżonn dak il-bastiment? Illi kien hemm xi ħadd li jżomm bil-fanal mixgħol. Iżomm bil-fanal mixgħol waqt it-tempesta u allura l-bżulija jew id-diligenza ta' dan il-baħri tevita d-diżastru. Ma nistgħux aħna nterqu jew naħsbu li se nimxu l-qudiem bil-għama, fid-dlam. Qassu, ibqgħu qassu u jtolbu altrimenti se jkun hemm diżastru morali u spiritwali. U ħafna, mhux ħafna, xi nies hekk jiġrilhom. Minħabba l-fatt li huma jittraskuraw jgħidu for granted illi kollox se jkun faċli u kollox se jkun miexi fuq ir-rubini, ma jkomplux. U din hija allura il-twissija, l-istruzzjoni f'waqta li Ġesu jagħtina. Ibqgħu qassu u jtolbu. Hemm diversi riżorsi x'inħaddmu biex niksbu r-rebħa, biex attwalment nesperjenzaw dik il-ħajja, dik it-tip ta' ħajja li Ġesu wiedna, ħajja bil-kotra. Ħajja li hija ta' bilħaq sinifikanti.
qegħdin nissaraw kontra t-tentazzjoni, kull wieħed waħda minna, qegħdin f'din il-ġlieda kontra d-dnub, kontra d-dinja, kontra x-xitan. F'da kollu rridu nieqfu sod fuq il-wedi stabbli tal-Alla. Il-wedi tal-Alla illi ta' bilħaq jagħtuna kuraġġ u tama illi finalment ir-rebħa hija ta' dawk li huma fuq in-naħa ta' Ġesu Kristu. Ebda tiġrib, jgħidin l-Apostlu Pawlu, ebda tiġrib ma' qabadkom li f'dak komuni għall-umanità. Imma l-huwa fidil li mhux se jħallikom tkunu mġarbin aktar milli tifilħu, iżda ma t-tiġrib se jipprovdi l-ħruġ ukoll biex tkunu tistgħu tissapportuh. Dik hija l-wegħda tal-Alla illi t-tiġrib nistgħu nħossuh li qed jafas fuqna, illi mhux qiegħed jerħilna, imma il-wegħda hija illi Alla jipprovdina l-ħruġ sabiex inkunu kapaċi nissapportuh. Qassu u tolbu. Kellna bżonn kieku dawn il-żewġ kelmiet debin nilqawhom fi qlubna u nkunu nafu x'għandna nagħmlu. Xi tfisser taħsses, xi tfisser titlob, il għaliex f'hekk dan hu propjament f'dan jikkonsisti t-taqbit spiritwali tagħna. Bibja titkellem ħafna u tpenġi lilna id-dixxipli ta' Ġesu bħala soldati. Soldat jista' jkun traskurat, jista' jkun traditur, però ħan sejħin biex nkunu soldati tajbin ta' Ġesu Kristu. U l-Apostlu Pawlu ma qatx lura billi jgħidilna illi bħala soldati lebsin l-armatura sħiħa tal-Alla, ġifieri ippreparati għal gwerra, dan ħanamluh permezz ta' kull tip ta' talb u petizzjoni billi titolbu f'kull żmien fl-ispirtu u tinviġilaw fih. Tinviġilaw ġifieri tibqgħu qassa. Tinviġilaw fih b'kull perseveranza u supplikaw għal qaddisin kollha, ġifieri mhux biss għalija nnifsa ħanitlob imma wkoll għal ħuti fil-fidi. Mela ħan nikkonċentraw daqsxejn fuq l-ewwel waħda, l-ewwel struzzjoni qassu. Qassu. Bħala u li Alla f'dinja li hija avversiva għalina. Illi din mhijiex l-imperu tagħna hawnhekk. Le, aħna ċittadini tas-salta ta' Smawiet. Għaddejjin minn dinja u allura nibqgħu fuq l-allert u viġilanti. Bla ma norqdu bajnejna miftuħin. Il-Bibja tappellalna kemm il-darba biex nkunu nies sobri. Bniedem sobri huwa wieħed li mhux fis-sakra. Wieħed li mhux fis-sakra huwa sensibbli, huwa għaqli, jaf x'għandu jagħmel, jaf x'huma d-dmirijiet tiegħu. Allura li tkun attent għat-tiġrib għax taf illi jeżisti u taf illi ħajsus warajk u ħajġi fittak u ħajqbad miegħek. U allura rridu nkunu lesti biex niffaċċjaw dan il-periklu spiritwali. F'kelma waħda, ibqa' spiritwalment imqajjem. Nifhimha illi meta jibdew joqorbu d-9 ta' flaxija u l-10 flaxija, nibdew nonosu u nitlu fil-frix u iva għandna bżonn dik il-7 sigħat ta' kuljum għax il-ġisem hekk huwa magħmul. Imma spiritwalment irridu nibqgħu imqajmin il-ħin kollu. Il-ħin kollu. Irridu nibqgħu fuq tagħna, ikkonċentrati, iffokati u konxji tad-diffikultajiet li hemm qudiemna. Kemm dawk interni għax naf li jiena dgħajef u kull wieħed għandu d-djufijiet partikolari tiegħu, imma hemm ukoll il-tentazzjonijiet esterni mid-dinja, it-tlellix, l-istediniet ta' d-dinja, dnub vera, kif ukoll l-istrataġemmi tax-xitan. Pietru l-Apostlu tgħallima din-lezzjoni mill-Lord tal-Getsemani, il-għax meta kiteb l-aħwa jgħidilna wadbu l-ansjetà kollha tagħkom fuq il-mulej għax hu jimpurtah minnkom. Kunu sobri, smajtuha? Ibqgħu sensibbli ġifieri. U fuq l-allert. Tejjala għax l-avversarju tagħkom ix-xitan jissajja bħal il-jun igargar, il-jun qiegħed jgħajjad feroċi, ifittex lil xi ħadd biex iddevorah.
Jekk inti tkun għaddej minn ġungla u xi ħadd jgħidlek isma' hawn liljuni hawnhekk. Mill-ewwel se tqum fuq l-allert jew jgħidlek hawnhekk hawn is-sriep. Ma tistax tintraħu x'vera. Ibqgħu għassu. Soldat fil-battalja qabel ma tispiċċa l-gwerra m'hemmx li għalih. Fi kwalunkwe karriera oħra, kwalunkwe impjieg ieħor, tista' tapplika għal-lif u tistrih ftit. U mbagħad tirtorna x-xogħol. Fil-qagħda tagħna bħala nsara, bħala dixxipli ta' Ġesu, m'hemmx lif spiritwali bħalissa. Il-ħin kollu rridu narxu, rridu nara anke sa fuq l-orizzont biex naraw nilmħux l-għadu fil-waqt li nżommu komunikazzjoni mal-kmandant tagħna. Dil-gwerra ma nistgħux nirbħuha waħedna. U għal-każ ta' bħalma ġralhom l-Iżraeliti meta kienu attakkati mill-armata ta' Farawn bil-Baħar l-Aħmar fuq naħa, l-armata fuq naħra. U dawna id-dispraw. U Musa qalilhom isktu waraw s-salvazzjoni li Alla se jaħdem għalikom illum għax dawn l-edewa tagħkom li qegħdin taraw m'intomx se taraw iżjed. Il-ġlieda hija tal-mulej. Kif qal Luteru, bit-talb ma nelbux ir-riluttanza tal-Alla, iżda aktarx naqbdu mar-rieda tajba tiegħu lejna. Riluttanza ġifieri meta dak li jkun joqgħod lura milli le. Alla mhux irriluttanti. Alla huwa predispost biex jgħinna. Imma qegħdin nfittxu l-għajnuna tiegħu, qegħdin nfittxu li nħbew fih għal daqstant qassu u tolbu. Bħala dixxipli jridu narfu illi ninsabu taħt attakk spiritwali. Niftakru mis-sirjietna fl-aħħar gwerra mela kienet tinstama il-sirena x'kienu jagħmlu? Jerħu l-borma, jerħu l-masqa u jiġru l-shelter biex hemmhekk isibu il-refuġju tagħhom. Ma setawx jibqgħu għażenin. Dejjem fuq l-allert, dejjem tagħmel l-almu tiegħek allura biex tintebaħ u tiddixxerni tara fit-tiġrib meta jiġi fuqek għall-arrieda. Ma stawx inħallu il-konfidenza fina nfusna bħal kieku jiena qawwi bis-sejjed. Ħadd ma jistgħu. L-ar ħaġa issa tagħmel illi dik il-konfidenza traqdek spiritualment. Ara xi ġralu Pietru u Ġabu u Ġwanni. Ġesu qalilhom qassu miegħi u jieħammur hemmhekk nitlob. Ġaralhom? Pietru kien konfidenti fih innifsu, infatti Ġesu kien ftaħar miegħu qallu jiena lest li mmur anke l-mewt għalik u l-ħabs u x'inhu. Ġaralu? Ġesu qed jgħidu qasses miegħi wara ftit jorod. Konfidenza fina nfusna teqridna. Ma nistawx naffordjaw li nkunu laxki. L-Apostolu Pawlu jgħidilna intom il-koll u li tiddawl. Aħna, kull Kristjan, kull persuna mwilda minn ġdid huwa uliet id-dawl u uliet il-jum. Maħniex tal-lejl lanqas tad-dlam. Hekk mela ħalli ma nordux bħal bqija, mhix is-sejħa tagħna nordu. Bħalissa huwa l-jum tal-ġlieda, il-jum tal-battalja. U din nitlula u lesti li nibqgħu fija għax nafu l-vittorija tagħna. Il-vittorija kif nafu l-vittorija tagħna, Sidna Ġesu tqajjem minn bellimwiet huwa s-sit tal-ħajjin u tal-mejtin. Mela qassu jew ibqgħu għassa u jitolbu. Bit-talb nkunu qegħdin nuru li niddependu kostantament il-ħin kollu fuq il-mulej. Illi qegħdin aktar nfittxu il-grazzja divina milli s-saħħa umana tagħna. Is-saħħa umana tagħna hija qasba mġelġla. Spurgeon il-predikatur jgħid illi u di għajda speċjalment għax kultant meta nitolbu ngħidu ma daqshekk xi tiġri speċjali. U jiena ġieli ħassejta din qed nitlob. Qed tifhem. X'differenza ħad tagħmel? Ġej ħassejtukom hekk? Billi qed nitlob. Spurgeon jgħid bit-talb, it-talb huwa il-ħajta fina li ċaqla il-muskoli tal-omnipotenza. Wow!
il-ħajta fina li tċaqlaq l-lit jew il-muskoli tal-omnipotenza. Alla huwa favur tagħna meta aħna niġru għandu bit-talb. Jew nistgħu biex nibdlu l-istampa, nistgħu ngħidu li t-talb huwa il-kordun tat-tarbija fil-ġuf. Dak il-kordun jaqqat il-ħajja tat-tarbija mal-ħajja tal-om. Mingħajru it-tarbija ma tistax tibqa' ħajja. Dak huwa t-talb il-rabta vitali mal-Alla, huwa l-mezz indispensabbli illi tfittex il-qawwa u l-grazzja tiegħu. Għalhekk Pawlu jgħidilna jitolbu bla għedu, jitolbu bla ma tieqfu. Ma jfissirx li nitolbu 24 sija kuljum, imma illi nżommu lilna nfusna konxi illi ninsabu fil-preżenza tal-Alla u li Alla huwa aktar minn dispost biex jgħinna. U allura nibqgħu viġilanti biex immantnu drawwa ta' talb kuljum. Jekk għadna maħniex fija din, ma nistgħux nistennew aktar. Ma nistgħux nistennew aktar. Irridu b'dixxiplina nrawmu l-ruħna biex infittxuh lil-Mulej. Illi ndawru l-ħsibijiet tagħna konxjament lejh matul il-ġurnata. Tgħid li ma nkun biesel. Imma ma tistax teskludi lil Alla minħabba l-bżolija tiegħek x'vera. Illi nibqgħu konxji tiegħu matul il-ġurnata li nikkontrollaw ħsibijietna. U iva, nistgħu nikkontrollaw ħsibijietna. Pawlu jgħid dak kollu li huwa veru, tajjeb, amabbli, laqqu tifħir, li huwa ġust, li huwa sabiħ, aħsbu fuq dal-ħwejjeġ. La jgħidlek ifisser li jien kapaċi nittrenja l-moħħi biex jaħseb il-ħsibijiet tajbin u ġusti u li jogħġbu lill-Alla. Ibqa' wassu jitolbu. Għalhekk Pawlu jgħidilna iddedikaw irwieħkom għat-talb billi tinviġilaw fih b'ringrazzjament. Għal darba oħra, Pawlu jaqgħad iż-żewġ ħsibijiet ta' Ġesu l-istess ħaġa. Iddedikaw irwieħkom għat-talb billi tinviġilaw fih, billi taqassu fih b'ringrazzjament. Għaliex Ġesu jgħidilna għaliex jaf id-djufija tagħna. U jaf li hemm ġlieda bejn l-ispirtu u l-ġisem. Il-ġisem irid, l-ispirtu jrid, imma l-ġisem huwa dgħajef. U allura tinħoloq din il ċaġa stramba illi fil-waqt illi moħħna u qalbna qed jgħidulna biex inservu l-Mulej u nħobbuh b'qalbna kollha u bruħna kollha bil-qawwa kollha tagħna. Il-ġisem tagħna ifixkilna. Il-ġisem tagħna ifixkilna. L-ispirtu huwa lest, imma hemm didjufija fina. Il-ġisem huwa dgħajef. Ix-xewqat tagħna hija li nibqgħu mqajmin u nisab ċerti li qegħdin taqblu ma dak li qed ngħid jien dalgħodu. Imma xi niġu mbagħad biex għall-prattika, għall-ġirja nonosu u nordu. Tiġri lilna kemm il-darba li nonosu u nordu. L-ispirtu jrid. Ġesu għalilhom hekk għaliex kienu fallewh u ddiżappuntawh meta raġamar lehom sabhom reqdin. Minkejja l-istruzzjoni tagħhom sabhom reqdin. Ġesu b'ġentilezza jara fis-sinċerità tagħhom u jara fis-sinċerità tagħna wkoll. Imma il-ġufija hemmhekk qiegħda. Il-ġisem huwa dgħajef. Il-ġisem huwa dgħajef għaliex faċilment nażlu t-triq il-faċli. U faċilment nippreferu l-ass mis-sara. Il-ġisem għandu ħabta jitbaħbaħ. Ikollu nuqqas ta' ptit. Iċedi bla ġlieda. Inħossu dak l-eżawriment. Distrazzjoni. Ġisem tagħna jiddistratta ruħu faċilment. Suppost iffukat fuq dil-ħaġa, imma anke dubbiena marra li telfek. Vera?
distrazzjoni, sfukar. Franġisku d'Assisi kien jgħix 800 senilu ġo belt żgħira Taljana jisimha Assisi. Jiena mort tal-aħħar belt maġika sabiħa. U xi ħaġa li f'dak it-toroq dojoq u tlajja u nżul. Kont naf fiċ-ċert li fi żmien Franġisku ma kienx hemm Bolt u xarabanki u taksis fit-toroq. Biex jiex kienu jiqdew bil-ħmir. Bil-ħmir tabbilu nixkora. Ejja went sammorru. Tifhem. U l-ħmar normalment jobdik u jaqdik. Imma tafu x'jagħmel il-ħmar ukoll? Jekk jaqbad jagħti biż-żewġ. U jekk jaqbad jinħaq mur żommu. U Franġisku d'Assisu ħares lejn ġismu stess u qal kif iddeskrivi l-ġismu stess? Il-mio asinello. Il-mio asinello, il-ħmajjar tiegħi. Ħmar illi qiegħed hemm biex jaqdik. Infatti aħna jdulu bima tat-taħbija. Jaqdik. Imma meta jestina ruħu, aj mama. U dak huwa l-ġisem tagħna. Ma naqbilx ma' Franġisku d'Assisu meta mar jippriedka l-għasafar u l-ħut, però illi deskrivi il-ġismu bħala l-mio asinello, għammek ukoll naqbel miegħu għax inħares li nnifsu ngħid hekk jiena. Hekk jiena. Għandna ħmar illi rridu niddixxiplinawh, illi rridu naraw kif se nużawh bid-djufijiet tiegħu, għandu ħabta jirribella, għandu ħabta ma joqgħodx għalina. Tifhem, imma rridu naraw kif nużawh l-aħjar. Spurgeon jgħid in-natura umana hawn huwa l-asinello tagħna. In-natura umana għandha ħabta titnies meta suppost tibqa' mqajma. Tiffestiġġja meta jmissa s-sum u tilab meta jaqblilha titlob. Kollox il-kontra. Kollox il-kontra. Dak huwa l-ġisem tagħna li ħajjarna għal the easy way out. The easy way out. Jisu għallhom qassu u x'għamlu Pietru sħabu raqdu. Għaliex kienet faċli. Vera? U ma forsi ħarsu madwarhom u semmaw ir-Żunjol Janni u semmaw forsi it-ħaxwixa tal-weraq tas-siġar taż-żebbuġ. Għatifha ora hawnhekk u m'hemm ħadd u allura safe. Nordu. Meta Ġesu għallhom qassu. Il-ġisem li jażel it-triq il-faċli u l-isfida jippreferi ma jitlilix. Bħala dixxipli aħna nixtiequ nsegwu l-Ġesu nibqgħu fidili lejh, però malajr inċedu għal dik li hija fiżika. Hija fiżika. Minkejja l-intenzjonijiet u r-rieda tajba nistgħu faċilment jarralna milli nwettqu s-sejħa tagħna. Għax hemm il-passjonijiet tal-ġisem, hemm ix-xewqat tal-ġisem illi mhumiex allineati ma jaqblux mar-rieda tagħna. Għal darb'oħra. Aħna nippreferu illi nimxu mal-kurrent meta bħala dixxipli ta' Ġesu rridu nimxu kontra l-kurrent. Jekk hemm ħuta illi tista' tkun simbolu tal-Kristjan hija s-Salamun. Is-Salamuna timxi kontra l-kurrent. Hekk rridu nkunu. Li neħduha anke kontra l-aptit tal-ġisem tagħna. U dan nagħmluh bil-fidi. Bil-fidi. Għax nemmnu li dak li għalilna Ġesu hawnhekk, Ġesu ma għalilniex isma' għandi teorija illi tix nippruvaw flimkien naraw taħdimx biex imbagħad jekk ma taħdimx nippruvaw xi ħaġa oħra. Le. Ġesu jaf x'inhi n-natura tagħna, jaf x'għandna bżonn, ibqgħu għassu u jtolbu biex ma titlux fit-tiġrib. Jiġifieri jekk ma tibqax taħsses u ma tibqax titlob x'jiġrilek, tidħol fit-tiġrib. Tidħol fit-tiġrib u taqa' għax inti dajjef. Il-fidi sempliċi u sinċira fil-mulej hija l-ingredient vitali fit-taqbida tagħna kontra t-tiġrib. Din hija l-rebħa illi tirbaħ fuq id-dinja, il-fidi tagħkom. Jgħidilna l-Apostlu Ġwanni.
mal-fidi ovvjament jridu nimplementaw baqa l-armatura sħiħa li Pawlu jsemmi. Il-ċinturin tal-verità, il-korazza tal-ħaq, l-elmu tas-salvazzjoni, il-saqajna miġdudin bil-preparazzjoni tal-Evanġelu tas-slim, it-tarka tal-fidi, is-sejf tal-Ispiritu l-kelma tal-Alla. Kollha għandna bżonnhom dawn il-biċċiet tal-armatura. Imma fuq kollox il-fidi illi bija aħna nallaċċjaw naqbdu sħiħ mal-ankra tas-salvazzjoni tagħna illi hija Ġesu Kristu. Kontra l-potenza tax-xitan neħtieġu żgurament l-omnipotenza divina. Bil-qawwa bis-saħħa umana tagħna ħajkolna disfatta żgur. Ma isimgħu ġagbu kif jatina parir tajjeb f'dan il-qasam. Ġagbu kapitlu 4 u vers 7. Mela, is-sottomettu rwieħkom għal Alla, irreżistu lix-xitan u jaħrab minnkom. Oqorbu li Alla u se joqrob lejkom. Kif toqrob li Alla? Billi tuża saqajk u timxi l-impost ieħor? Le, ovvjament. Kif noqrob li Alla? Bit-talb. Bil-nfittxu privatament, mal-aħwa fit-talb. Natfu jdejkom id-imbin u saffu lubkom imħuħ doppji u din il-problema tagħna. Nixtiequ sinċerament illi inħobbuh u nobduh lil Sidna Ġesu. Imma hemm ukoll interessi oħrajn, l-interessi tal-ġisem illi rridu nissodisfawhom. Meta ġabu jgħidilna intom imħuħ doppji. L-espressjoni Maltija hija li tittaqdi l-Alla u x-xitan fl-istess ħin. Ma tistax. Pawlu jgħidilna illi jiena kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu li qawwini. Bil-qawwa tagħna m'hemmx tama. U għalhekk l-attrazzjoni ta' ruħna rridu nderruha, inħarġuha biex ir-ruħna tħares l-mulej għal eżitu tajjeb. Psalm 55 vers 29. Itfa' fuq is-sit it-tabja tiegħek u se jsostnik. Qatt mu se jippermetti lil ġust ikun imriet. Jekk aħna qegħdin nitfgħu lem jew l-inkwiet tagħna fuqu u se jsostnina. Jridu naħsbu dwar dak l-atleta illi qiegħed jipparteċipa f'maratona. Maratona hija tiġrija fit-tul ħafna, fit-tul. Jiena kapaċi niġri 100 metru u niġi l-aħħar xorta waħda, ma jimpurtax. Imma maratona aqqas biss jgħaddi minn rasi. Illi maratona ifisser illi inti se tibqa' tippersevera avolja l-muskoli ta' ġismek jgħidulek, oj, iqaf! Tibqa' tiġri sakemm tara l-linja finali. U dik hija s-sejħa tagħna. Dik hija ċertament is-sejħa tagħna. Hemm periklu billi Ġesu hawnhekk jaċċentwa fuqu, jagħmel enfasi fuqu. Fejn jgħidilhom hekk allura ma flaħtux tassu mija jsija waħda. Meta mar u sabu mreqdin. Ġesu ma pretendijiex. Ma flaħtux tassu miegħi. Imqarsija waħda. Il-periklu ta' kompjaċenza spirituali li inti tajt u kif jintajjeb. Għalf ħanoqgħod nissar, għalf ħanoqgħod nisforza. Dik il-ħedla spirituali illi kapaċi taqbdek vittma tagħha u għas bistinduna. Għal meta għandek forsi koppja f'dar illi reqdin bil-lejl ikkun hemm spark elettriku, spark xi ħaġa żgħira. Imma dak l-spark imbagħad jibda nar u dak in-nar jibqa' jiżdied. U l-koppja rieqda u ma tafx bil-periklu. U dak li jiġri lil ħafna disċipli.
اللي jgħidu u le jekk hemm periklu ċkejken, dak il-periklu ħajkber, ħajmultiplika, ħajsir diżastruż. Wara rridu nevitaw il-kompjaċenza billi nibqgħu spiritwalment dixxiplinati. Xi ħaġa l-Bibja tirrikmanda ħafna illi nkunu dixxiplinati. Pawlu qal jiena mhux bħal dak il-boxer li nagħti fl-ajru, ma naf l-intenzjoni tiegħi, naf li l-mira tiegħi. U allura rridu nwarbu ħin għat-talb regolari, għall-istudju tal-Bibja, fittex il-komunjoni ma' insar oħra. Dan huma l-għajnuniet prattiċi li Alla jagħtina biex fil-ġlida tagħna noħorġu rebbieħa. Tajb issaqsi allura li kien nifsek oqsma f'ħajtek fejn forsi l-kompjaċenza spiritwali daħlet bil-moħbi u qatt ma tajt kasa. Kif kollok tagħmel daqsxejn ta' evalwazzjoni. Tibda tinduna forsi qed taħmel ċertu affarijiet li qed jagħmlulek il-ħsara spiritwalment u qed tħallihom hemmhekk. Bħal meta jkollok ġnien li tonqos milli tnaqqih mill-ħaxix ħażin li jkun tiela. Dak il-ħaxix ħażin se jagħmel ħsara lill-ħaxix tajjeb illi jkun fil-ġnien. Ekku it-talb meta neżerċitaw li nafusna fih, nkunu qegħdin nżommu qrib mal-mulej. John Bunyan, l-awtur tal-Avvanza tal-Pellegrin, jgħidha b'mod memorabbli ħafna fejn jgħid it-talb jagħmel bniedem jieqaf mid-dnub. Jew id-dnub jagħmel il-bniedem jieqaf mit-talb. Id-dnub ikeċċi t-talb u t-talb ikeċċi d-dnub. Ma jagħmlux il-xulxin. Forsi tidher daqsxejn truizmu, forsi inna nisimgħuha din, però ekku. Tajjeb, Ġesu mela issib lid-dixxipli reqdin, però Ġesu baqa' jippersevera, baqa' jitlob, nafu li baqa' jitlob għal 3 darbiet f'dik il-agunija tar-ruħ, sottomess għar-rieda tal-Missier. Għaliex għaliex Ġesu dejjem għarfu għallu Missier mhux dak li rrid jien, imma dak li trid int. U swielu ħafna tal-qalek Ġesu, swielu ħafna. Ġesu kien jaf illi hemm rebħa tremenda meta jaffaċċja il-korsa li twaslu għal kruċifissjoni għat-tislib fuq il-Golgota. X'kien ħajkun ir-rebħ? Ir-rebħ tal-Knisja tiegħu, l-għarusa tiegħu, li kien se jiksibha minn fost il-popli kollha tad-dinja, in-nies kollha salvati. Ġesu huwa il-kaptan tas-salvazzjoni tagħna, illi jagħmlilna kuraġġ, illi kapaċi wkoll isikket il-mewġ u l-irwiefen u jifhem il-battalji tagħna. Jifhem u jgħadirna fil-battalji tagħna u għalhekk Ġesu qiegħed fuq l-emnija tal-Missier jitlob għalina, qed jinterċidi għalina. Għal kull wieħed waħda minna jafna bisimna. Il-Bibja tgħid illi għalhekk Ġesu kapaċi jsalva kompletament dawk li jiġu għand Alla permezz tiegħu. Għax hu dejjem jgħix biex jinterċidi għalihom. Hija xi ħaġa komfortabbli ħafna għal kull waħda minnha. Meta nafu li Ġesu huwa r-raj u jaf in-naċ tiegħu bisimhom u jsejħilhom bisimhom lili u lilek. Meta d-dixxipli raqdu Ġesu baqa' jassess fuqhom. Ma jassess fuqhom l-interċessjoni grazzjuża tiegħu tipproteġina. Fejn noqsu aħna, Ġesu mhux se jonqos bil-interċessjoni tiegħu lejna. Dan jagħmlilna aktar u aktar kuraġġ biex iva nobdu id-direttiva tiegħu. Ibqgħu wassu u jtolbu. U stin ta' Ippona infatti jgħid ħanaqbdu sħiħ ma' Kristu. Li fil-qawwa tiegħu jikkumpensa għad-debolizzi kollha tagħna. Ġesu huwa qawwi biżżejjed kemm qawwi. Huwa omnipotenti u jikkumpensa ipatti għal ġufijiet kollha tagħna. U għalhekk aktar u aktar rridu neħbew fih. F'dak illi anke tagħna l-Ispiritu Santu tiegħu li jammar fi qlubna bħala difensur, bħala l-għajnuna tagħna
għal matul il-triq. Il-Ruman 8 vers 26 jgħidilna li għalkemm aħna ma nafux nitolbu kif suppost. Per l-Ispiritu Santu jinterċidi għalina bit-tnejjid li ma jistax jingħad. L-Ispiritu Santu jaf fejn u kif u kemm għandna navvanzaw u jitlob għalina bit-tnejjid li ma jistax jingħad. Ożżuhom dawn il-żewġ direttivi. Ibqgħu għassu u jitolbu. Hija d-direttiva illi l-Kapitan tas-Salvazzjoni tagħna qed jagħti lil kull soldat tiegħu, imsejjaħ fl-armata tiegħu. Ibqgħu għassu u tolbu sabiex ma titlux fit-tiġrib. Moody, l-evanġelista famuż, jgħidilna mi jitbaxxa fit-talb jirbaħ l-aħjar. Jitbaxxa fit-talb jirbaħ l-aħjar. Rridu niddeterminaw l-aħwa li nassu u nitolbu. Impenjati għal disċiplina ta' fidi, ġifieri kollox issa jintrabat meta Ġesu qed jgħidilna dinja il-formola, dinja r-riċetta li għandi għalikom biex tirbħu. Ibqgħu għassu u tolbu. Issa jew twarraba jew tħaddana. Il-Ġesu ħatonoraħ billi toqgħod għal kelmtu. Billi toqgħod għal kelmtu. Illi attwalment iva tibda tkun assis u tibda tkun viżitatur frekwenti l-tron tal-grazzja tiegħu. Assess u tlob. Jridu nkunu impenjati għal disċiplina ta' fidi u lealtà għas-sejħa tal-Alla. Dawn huma il-marching orders għal kwet waħda minnha. Jalla l-mulej jatina spiritu sottomess biex noqogħdu għal l-erf li Ġesu hawnhekk qiegħed qudiemna ħalli l-ħajja tagħna tkun ta' bilħaq sakrifiċċju ħaj ta' unur u ġieħ għas-Salvatur tagħna. Amen.